415 miljun persuna minn madwar id-dinja jbatu mill-kundizzjoni tad-dijabete, filwaqt li f'Malta madwar 10% tal-popolazzjoni li jbatu minn din il-kundizzjoni. Dan intqal waqt seminar organizzat mill-Għaqda Maltija kontra d-dijabete fl-okkażjoni tal-Jum Dinji ddedikat lid-dijabete li se jiġi ċċelebrat nhar it-tnejn u li din is-sena għandu t-tema tad-dijabete u l-għajnejn. Il-President ta' din l-Għaqda Anna Żammit Mekkejon spjegatilna kif sfortunatament huwa komuni li d-dijabete jolqot ħafna l-vista ta' dak li jkun u f'pajjiżna aktar u iktar minħabba ċokon tal-gżira. Hemm 40,000 li nafu li għandhom id-dijabete. Jista' jkun hemm persentaġġ ieħor li għandu d-dijabete, speċjalment ta' type 2, li għandu d-dijabete u għadu ma jafx. Allura importanti li jekk aħna għandna dijabete fil-familja, importanti li kull sena immorru nagħmlu testijiet. Preżenti għal dan is-seminar kien hemm iż-żagħżugħa Rachel Portelli li l-kundizzjoni tad-dijabete affettwat il-għajnejja. Bdejt nara t-tikek suwed. U jiem bdejt naħseb illi dak iż-żmien kont għaddejja bil-finals tal-università u għed forsi ħabba t-tul ta' ħin li kont qed nagħmel fuq il-computer għand it-tabib. Morna u dak il-ħin għalli li għandi diabetic retinopathy. Għal daqstant Portelli appella dwar l-importanza ta' vista tal-għajnejn ta' spiss, b'mod partikolari għal dawk li jbatu mill-kundizzjoni tad-dijabete. Importanti ħafna li tagħmel it-test tal-għajnejn. Tipo, il-vista hija ħaġa importanti l-ġurnata tal-lum, speċjalment għaż-żgħar. Jien ġifieri l-biża' tiegħi dejjem dik kienet illi jaffettwa li għajnejja, però s'issa qed nagħmel it-testijiet, qed nagħmel it-treatment li għandi bżonn u mixjin il-qudiem.